Waqt li 27 stat fl-Unjoni Ewropea fadlilhom ċans tal-aħħar ta' dan ix-xahar biex resqu l-qudiem in-nominat tagħhom għal kariga ta' Kummissarju Ewropew, rapporti fil-medja internazzjonali irrappurtaw kif sissa 22 gvern resqu l-ismijiet ta' rappreżentanti tagħhom b'mod formali. Fost dawn hemm Glenn Micallef, l-eks kap ta' segretarjat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru u x-xerpa ta' pajjiżna li x-xahar li għadda ġie nominat mill-Gvern Malti. Il-5 pajjiżi li għadhom m'għaddewx in-nomina formali tagħhom huma il-Belġju, il-Bulgarija, id-Danimarka, l-Italja u l-Portugal. Il-Ġermanja ma setet tinnomina lil ħadd la darba Ursula von der Leyen ġiet approvata mill-Parlament Ewropew biex isservi għat-tieni terminu tagħha bħala President tal-Kummissjoni Ewropea. Dan japplika wkoll għall-Estonja hekk kif l-eks Prim Ministru Kaja Kallas ġiet innominata biex tkun ir-rappreżentant għoli tal-Unjoni għall politika ta' sigurtà u mifhum li bħalissa il-President tal-Kummissjoni Ewropea qed tiltaqa' man-nominati bilan li tibda tqassam il-portafolli. Kull nominat għal kummissarju irid imur quddiem kumitat tal-Parlament Ewropew għal grilling bejn Settembru u Ottubru li ġejjin. Wara dan il-Parlament Ewropew jivvota b'mod kollettiv fuq il-formazzjoni l-ġdid tal-Kummissjoni Ewropea u mill-ewwel ta' Novembru tiftaħ il-leġislatura l-ġdida li sservi sal-2029. Fid-diskors tagħha f'Lulju li għadda quddiem il-plenarja fi Strasburgu, von der Leyen qalet li trid kummissjoni ugwali bl-ammont ta' irġiel u nisa, iżda dan ma jidhirx li se jseħħ hekk kif sissa hemm biss 7 nisa innominati mill-Istati Ewropej. Fil-prijoritajiet tagħha għal 5 li ġejjin ukoll semmiet li se jkun hemm kummissarju ġdid dwar ir-reġjun tal-Mediterran. Din l-idea feġġet waqt il-laqgħa tal-Med9 f'pajjiżna f'Settembru tas-sena l-oħra. Dan bilan li tingħata importanza ferm aktar lil dan ir-reġjun pajjiżna fil-qalba tiegħu.